sistema fija 11 kilometru ta' tunnels illi l-ilma li nġabar mit-toroq jinżel f'dawn il-mini u minn hemm jibqa' sejjer lejn il-baħar darba mhux l-imsida imma lejn in-naħa ta' Taxbix. Il-font huwa bejn 8 metri u 40 metru saħt il-livell tat-toroq. Din is-sistema ta' xibka ta' toroq replikati taħt l-art f'dan il-proġett tal-mitigazzjoni tal-arar, skit perfett bis-sinjali tal-lokalitajiet li jgħinu lil ħaddiema fis-sewqan. Il-perit Mario Allul, kap tat-taqsima Coastal and Stormwater, għalilna li x-xogħol hawn isfel isir fis-sajf fix-xitwa perikolus għax l-ilma jkaxkar kollox. Il-culverts fil-wiċċ tat-toroq tul ir-rotta jgħin jiffiltra l-ilma qabel jinżel fil-mini. Qabel l-ilma jinżel hawnhekk jgħaddi minn sistema ta' filtraġġ illi iżomm żjud u ħama illi jkun hemm ġafihom u ġebel kbir milli jinżlu hawn isfel. Imma xorta din is-sistema sfortunatament tiġi bypassjata bil-volum ta' ilma li jinżel hawnhekk u jkun hawn ħafna materjal speċjalment fit-tarf tal-mina n-naħa ta' Taxbix. L-effett tajjeb jiġifieri dak li kien jiġri u l-arar li kien ikun hemm bil-Kirkara ħal-Balzan, eċċetera, il-biċċa kbira tiegħu ġie mtaffi u din is-sistema qiegħda taħdem. Ninsabu taħt triq Birbal f'ħal-Balzan, mhux fuq imma isfel, f'din ix-xibka ta' mini li hawn illi jilqgħu l-ilma tax-xita biex ma joħolqux arar. Fil-fatt fuqi hemm fuq qed taraw il-pajpiet wisajn wieħed minnhom illi jilqa' x-xita illi tinżel hawnhekk u l-ilma jibqa' sejjer il-barra. Kollox għandna 11 kilometru hawnhekk u żewġ tunnels oħra ta' 3 kilometri l wieħed. Il-kanali tal-Marsa fihom madwar kilometru u nofs u jibqgħu dieħlin sal-Wied ta' Ħarqormi. Ġifieri dik huwa sistema illi bħala Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi nieħdu ħsieb illi nagħmlu manutenzjoni tindif ħalli dejjem qed nippreparaw għall-avveniment ta' arar u naqsu wkoll l-inkonvenjent lill-pubbliku li jista' jaqala minn dan l-arar. Fit-tarf tal-mina, ħaddiema tad-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi bl-inġenji jiġbru l-ħama u jtellaw f'wiċċ it-triq f'wesa' apposta fejn jitnixxef u jittieħed il-matab. Għajla tgħaddi minn moħħna l-ħidma li ssir taħt wiċċ it-triq bil-ħidma ta' din it-taqsima fid-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi li tibda minn Mejju sa tmiem is-sajf.